Jiena Pippa Xwiereb, għandi 28 sena minn Rabat Għawdex. Dawn l-aħħar sentejn bdejt ninvolvi ruħi fil-qasam volontarju, maġġor parti barra minn Malta, fil-Filippini. L-ewwel darba li mort f'Awwissu ta' 2016 kienet dejjem ix-xewqa tiegħi li mmur minn meta naħseb kelli 14-il sena. U f'April ta' 2016 minn ħaġa l-oħra spiċċajt għamilt kuntatt mal-missjoni tal-Patriji ta' San Pawl u ddeċidejt li mmur il-Filippini. Hemmhekk hemm komunità f'Manila kif ukoll f'Bataan. Bataan huwa villaġġ fil-provinċi, fit-tarf tal-provinċi u f'dawn l-outskirts normalment ikun hemm ħafna faqar. Huwa post rurali ħafna fejn l-affarijiet bażiċi huma neqsin. Però l-akbar problema li hemm mhuwiex fl-affarijiet materjali. Hemm ħafna nies li pereżempju jgħixu fuq ros biss, b'ħafna problemi tas-saħħa, li ma jaffordjawx li jkun jistgħu jitrattaw, però l-ikbar problema hija fil-familji. Problemi soċjali fejn it-tfal jispiċċaw bla familji jew iduru minn familja l-oħra għax ma jkunux jaffordjaw jieħdu ħsiebhom. Ħafna drabi ma jsibux support la ġol familja u waqqas barra. Jispiċċaw fit-toroq, qalb il-vizzi, qalb id-drogi, kif ukoll anke ħafna drabi jispiċċaw bil-prostituzzjoni tat-tfal. F'Bataan hemm Father Joseph Cremona, missjonarju tal-Patriji ta' San Pawl, li ilu hemmhekk 16-il sena u beda parroċċa mill-iħned bażikament. Beda f'kamra żgħira u beda jiġbor iż-żgħażagħ u tfal. L-iskop kien li għalmenu minflok ikunu jduru fit-triq ikunu taħt saqaf sejf, fejn kemm jista' jkun jiġu edukati kemm fil-qasam ta' skola però b'mod aktar importanti bħala valuri. Isirilhom laqgħat bħalma jsiru bażikament f'pajjiżna fejn ikunu qisu katekiżmu kull ġimgħa bejn u stess u katekisti oħrajn li jiġu minn Manila u hemmhekk jiltaqgħu llum il-ġurnata numru kiber fuq 100 tifel u tifla li l-età tvarja bejn 24 sena sa 7 snin. Ma' żmien beda l-proġett tal-mużika fejn hawn it-tfal qegħdin jitgħallmu l-mużika kuljum bażikament. It-tfal jitalmu through Skype calls ma' mużiċisti ġo Malta. Normalment aktar jom l-internet ikun batut ħafna, ġifieri dawn jaffaċċjaw ħafna intoppi biex isiru dawn il-lezzjonijiet. Però tinduna li dan il-proġett qed jagħti ħafna ġid li dawn it-tfal, itihom identità, itihom skop u jtihom xi ħaġa fuq ix jiffokaw. Dan bħal meta aħna meta konna żgħar min kien imur is-sfin, min kien imur il-music, min kien imur l-scouts, dawn hekk għalmenu għandhom xi ħaġa għax kieku ma jkollhom xejn li fiduru fit-triq. Waqt li nkun hemm nirrealizza li dawn litteralment x'nieqbdu l-istrument f'idejhom u jibdew huma nies kompletament differenti tarahom jidħlu f'dinja għalihom u tara li kemm ittihom ferħ. Mhijiex faċli li ġast jaqbdu jibdew jipprattikaw, iridu ħafna min jimbutthom għax m'hemmx min jimmotivhom ġo djarhom. Però tru dan il-proġett u affarijiet oħrajn fejn ngħinu dawn it-tfal anke fil-qasam ta' studju qed nippruvaw li kemm jista' jkun intuhom il-qasba u mhux il-ħuta biex kemm jista' jkun dawn jibqgħu jistinkaw, jistudjaw, jilħqu jkollhom karriera u jkollhom xogħol fejn ikunu jistgħu immanżnu l-familji tagħhom. Bil-fond li niġbru minn fundraising hawnhekk mill-Mission Fund u anke sponsors li jgħinuna ħafna matul is-snin, Father Joe nexxielu jisponsorja ħafna tfal għall-università, teachers, anki inġiniera, u issa hemm diversi tfal bħalissa hemm 5 minn sejra żbal qed jistudjaw Manila l-mużika. Dawn it-tfal bażikament l-iskop li jitgħallmu l-music huwa li jgħallmu lil ta' warajhom li dawn jerġgħu jiġu lura f'Bataan u jgħallmu lil tfal oħra li mhumiex daqshekk ix-xurtjati u jkunu jistgħu ikomplu jgħaddu dawk li tgħallmu huma. Apparti minn hekk fil-Filippini il-Dipartiment tal-Edukazzjoni qed jipprova jdaħħal anke fl-iskejjel allura hemm naqra ta' garanzija li dawn isibu xogħol. Min-naħa tiegħi jien xi nimur hemmhekk mużika ma naf assolutament xejn. Li nagħmel l-aktar huwa ngħinhom ftit fl-Ingliż milli nista' nagħmlu lezzjonijiet ta' klassijiet żgħar. Nejn f'qasam ta' saħħa mhux relatat bħala fiżjoterapi li huwa x-xogħol tiegħi imma bażikament pereżempju affarijiet li huma kieku ma jaffordjawx bħal dentisti, tobba u affarijiet oħra aħna noħduhom u waqt li nkunu hemm nieħdu ħsieb li dawn isiru jekk hemm bżonn kura wara hekk
naraw li din tibqa' ssir. Mod aktar importanti lum il-ġurnata din hija l-5 darba li sejra it-tfal drawni jafu kemm huma l-qalbi, s-soċjetà, huma stess, il-proġett u nipprova kemm jista' jkun milli nista' nofri psychological support. Mhux dejjem faċli imma almenu jafu li jkun hemm xi ħadd għalihom.